Minkejja ż-żieda fil-kuxjenza fl-aħħar snin l-istigma illi jħossu vittmi ta' abbuż u vjolenza domestika baqgħet ir-raġuni primarja għalfejn dawn jirrifjutaw illi jirrapportaw it-trawma li jkunu għaddejjin minnha. Dan saħħu t-tabib Andre Mercieca kelliem għall-għaqda tat-tobba tal-emerġenza li spjega li ta' kuljum dawn jieħdu ħsieb vittmi ta' abbuż domestiku. Naraw ħafna iktar każijiet fejn jkunu vittmi ta' abbuż u sfortunatament jibżaw ħafna milli jirrapportaw dawn każijiet minħabba jew biża' jew l-istigma li forsi jħossu. Sostna li l-vjolenza domestika ma tħares lejn wiċċ ħadd u ħafna drabi l-għajnuna hija biss possibbli li wieħed jiftaħ qalbu. L-abbuż domestiku jista' jiġri lil kulħadd f'kull klassi tas-soċjetà, kull età, kull sess, kull orjentazzjoni. U allura ma nix għalfejn nibżaw milli nirrapportaw. Minkejja li l-vittma tkun imħeġġa biex tfittex il-ken ta' awtorità kompetenti u għajnuna speċjalizzata, fl-aħħar mill-aħħar il-pass irid jittieħed minnha. Sitwazzjonijiet oħrajn fejn kollhom problemi mentali, meta nitlu iktar fl-istorja ġemmen dawn affarijiet joħorġu. Allura hemmhekk forsi nkun nistgħu ngħinuhomna iktar. Fl-2019 kienu rapportati mal-1300 każ ta' vjolenza domestika, iżda Dr. Mercieca saħaq li hemm ferm aktar każijiet li jibqgħu għaddejjin bil-vittmi isofru fi-skiet. L-għaqda issa ħeġġet lill-awtoritajiet kompetenti, partijiet interessati u politiċi jindirizzaw din is-sitwazzjoni u jiżguraw qafas legali adekwat li jservi ta' sostenn għall-vittmi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.